Ma kien hemm l-ebda ntħil fil-proċess u tħallejna naħdmu bil-mod liberu kif xtaqna. Din kienet id-dikjarazzjoni li għadda David Gallia li kien project manager tal-proġett Electrogas. Waqt ix-xhieda tiegħu dwar il-proġett tal-impjant tal-Electrogas quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fil-Parlament, huwa għal darb'oħra kien mistoqsi mid-Deputat Nazzjonalista Carola Collina dwar jekk qatt għamlu suspett li kien hemm xi ntħil politiku f'dan il-proġett li wassal sabiex Malta tieqaf tiġġenera l-enerġija mill-heavy fuel oil l-aktar żejt li ħammeġ. Jiena nista' ngħid qatt ma rajt xi ħaġa ħażina fil-proċess. Qed inħossina prattikament li il-proċess kellna every hand biex naħdmu prattikament naħdmu bil-mod liberu kif xtaqna. Ġifieri ma kienx hemm intħil fil-proċess. Dwar żewġ laqat li kien preżenti għalihom Keith Schembri fil-proċess, Gallia stqar li dak iż-żmien kien id-dover tiegħu li jara kif kien għaddej il-proċess minħabba l-kariga li kellu. Is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat ukoll staqsa jekk fil-proċess tal-loti tal-kuntratti kienx hemm intħil politiku dwar l-għażla bejn l-offerti, madankollu x-xut wieġeb lil dan ma kienx il-każ. Qatt ma ġejtu kondizzjonati biex b'xi mod tiffavorixxu kif qed jagħti xi fem il-kollega tiegħi. Intom kelkom, intom qatt ma jnatajtu direzzjoni ċara mill-Ministru minn Keith Schembri kien min kien. Isma' dan it-tender aħna rridu li jieħdu it-tali mhux it-tali. Żgur li le. Jiġifieri jekk il-kollega kienet jgħid illi b'xi mod intom kontu id-direzzjonati from day one. Illi it-tender jingħata lil xi ħadd u mhux ieħor. Ma kienx il-każ. Inti li kien wieħed mill-piloti ewlenin ta' dan il-proġett illi bih, grazzi lilek intu wkoll, il-poplu Malti sallu franka iktar minn €9 biljun f'kontijiet li kienu jballawna ta' qabilna. Ma xi ħadd lilkom morru għaw u tmorru xemm. Evidentament diżappuntat li dak li kienet jgħid ix-xut ma jdoqx mar-retorika li b'tant persistenza jrid jimbotta il-Partit Nazzjonalista, Carola Collina qal li x-xut illi se jtieħu opportunità oħra biex jgħid li llum għandu suspett li kien hemm xi ntħil. Madankollu ix-xut stqar hekk. Ara, mindu ġew l-events li ġraw l-aħħar, jiena dejjem I try to revisit the process u nara jekk kienx hemm xi ħaġa li potenzjalment saret ħażina, però sinċerament onestament ma nistax naħseb fuq xi ħaġa partikolari illi ngħid isma' mela dik il-fatt huwa għalhekk u għalhekk u għalhekk għax tant kellna free hand fil-proċess illi mhux qed naraw.